Għal darboħra fil-ħadd ta' qabel il-festa ta' Marija Bambina, laqdiet naxxarini naqdu sabiex jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom lil Malta Community Chest Fund. Din l-inizjattiva ilha tiġi organizzata sa mis-sena 1994. Fiha laqdiet kollha tan-naxxar jitfgħu fil-ġenb kull pika sabiex jingħaqdu għal dan l-an nobli. Fost dawk li attendew għal din l-attività kien hemm il-President ta' Malta Giorgia Vela. Huwa tkellem dwar il-valur qawwi tas-solidarjetà li għandu fih il-poplu Malti. U enfasizza fuq kif il-bżonnijiet baqgħu jiżdiedu u għalhekk il-Malta Community Chest Fund ħass il-bżonn li jiżdiedu l-attivitajiet fosthom orkestra li se ssir fl-14 ta' Settembru li ġej. Barra minn hekk semma kif floti ta' rigali f'attivitajiet bħall-istrina kien qiegħed itappan il-valur tas-solidarjetà. Huwa faħħar laqdiet mhux governattivi għal ħidma sewja tagħhom li joffru għajnuna speċifika għal nies fil-bżonn. Il-President Bela tkellem ukoll fuq kif id-dokument ta' qabel il-budget hemm referenza għal persuni bi bżonnijiet soċjali u jittama li dawn jingħataw l-importanza xierqa.